għattilkom dawn il-ħwejjeġ figurattivament. Għad tiġi sija meta mhux se nkallimkom iżjed figurattivament, iżda se nannunzjalkom apertament dwar il-missier. F'dak il-jum se tissupplikaw f'ismi. U ma ngħidilkomx illi jien se nirrikjesta lill-missier għalikom, għax il-missier innifsu jħobbkom, għax ħabbejtu lili u ammintu illi jien ħriġt mingħand Alla. Amen. Is-suġġett qudiemna illum huwa l-imħabba talla il-missier smewwieti tagħna. L-imħabba talla missier smewwieti tagħna. Kol kemm aħna kellna jew għandna missier, mhux hekk kieku maħniex qegħdin hawnhekk. Issa kull ġenitur għandu l-imperfezzjonijiet fil-karattru tiegħu u difetti mhux ftit fit-twettiq ta' rwol ta' missier. Kollha kemm aħna nafu da mill-esperjenza. Hawn minnu pereżempju passiv. Mhux involut fil-ħajja ta' uliedu, aljenat bl-affarijiet tiegħu u rari jirrelata ma' uliedu. Aktar interessat fih innifsu milli fihom jew f'dak li jagħmlu. Imbagħad hawn minnu missier awtokratiku, ġifieri kull ma jgħidu biss tajjeb. M'hemmx lok għal opinjoni oħra. M'hemmx lok mal-żball. Għandu kontroll u jrid kontroll assolut. Imbagħad hawn missieriet li kontinwament huma arrabjati, nervużi, l-ħin kollu jikkritikaw b'mod esaġerat il-uliedhom. Imbagħad hawn missieriet assenti, minħabba x-xogħol jew separazzjoni. Ukoll missieriet distanti, il-bogħod minn uliedhom u ma jurux affezzjoni mill-uliedhom, ma jesprimuwix l-imħabba tagħhom lejhom. Aw ukoll min ma jżommx kelmtu, forsi jikdeb, iqarra u anka huwa tip li mhux ta' min jafdaħ. Issa jekk int trabbejt jew qed titrabba f'ambjent familjari fejn il-missier kien jew ta' dan it-tip, okay? Ħassiba diffiċli ħafna meta tiġi biex tirrelata ma' Alla il-missier bħala xi ħadd li jħobbok. Jekk ġifieri l-istampa tiegħek li int għandek tal-Alla l-missier hija influwenzata mill-karattru ta' missierek naturali tiegħek u mhux mibnija u ffurmata minn dak li hemm fl-Iskrittura mqaddsa, dak li Alla nnifsu għallek dwaru, ħajkollok fehma difettuża. Okay, tinħoloqlok mhux diffikultà waħda, imma bosta diffikultajiet meta tiġi biex taċċetta u tesperjenza l-imħabba tal-missier kif suppost. Ħanieħdu eżempju, jekk pereżempju missierek kien passiv, distanti jew assenti, jew abbandunak, pereżempju, qabli inti mingħajr ma taf tħares lejn Alla tas-sema bħala xi ħadd il-bogħod minnek, mhux interessat fik. Ma jimpurtax minnek u allura ħassiba diffiċli biex inti tesprimi u tesperjenza intimità miegħu. Ħassiba diffiċli biex pereżempju tersaq lejh u titolbu għax f'moħħok int għandek il-bogħod minni, ma jimpurtax minni. Jew nieħdu eżempju ieħor, pereżempju missierek ġieli jew spiss gidiblek, ma jżommx kelmtu, jgħidlek ħaġa mbagħad ma jagħmilix regolarment, ħassiba diffiċli temmen dak li Alla l-missier jgħidlek il-wedid tiegħu anke t-teddid tiegħu u ħajkollok dejjem dak ħsieb f'moħħok illi l-Alla mhux ta' minna fdaħ. Mhux ta' minna fdaħ. Għaliex influwenzat inti mill-esperjenza li kellek ma' missierek. U nistgħu nġibu ħafna eżempji. L-aħwa dawn l-esperjenzi jew oħrajn simili ma rridux inħalluhom jiffurmawna l-fehma tagħna, okay, dwar Alla l-missier. U lanqas inħalluhom jiddeterminaw, okay, il-tip ta' relazzjoni li jkollna miegħu. Importanti għaliex jekk jiġri hekk nerġa' ngħid ħajkollna fehma difettuża ta' Alla. U għalhekk illum nixtieq niffukaw fuq l-imħabba tal-missier smewwieti tagħna. U lan ħanagħmlu hekk ta' fuq għalfejn biex bl-għajnuna ta' Alla nikkoreġu xi fehmiet żbaljati jew baxxi li aħna jista' jkollna. Orajt dan u lan, okay, li ħanippreżentaw l-imħabba tal-Alla l-missier biex jekk int għandek xi idea difettuża, żbaljata, baxxa li ġejja mill-esperjenza li kellek jew għandek ma' missierek, tneħħiha u tirriplejsja bil-verità ta' Alla missier
illi hu nnifsu iħobbok. Allura ħanippruvaw nwieġbu 4 mistoqsijiet. L-ewwel nett, xi kwalità ta' mħabba iħobbna biha il-missier? It-tieni, x'inhi l-bażi ta' din l-imħabba? It-tielet, kif jurija u jesprimiha magħna Alla l-missier? U r-raba' x'effetti imissa jkollha din l-imħabba fuqna personalment. U nittama l-Ispiritu Santu jgħinna biex hekk kif nirċievu dan it-tagħlim inneħħu kull idea jew fehma żbaljata li għandna. L-ewwel nett mela xi kwalità ta' mħabba iħobbna biha Alla l-missier. L-imħabba li biha jħobbna hija mħabba kbira. Imħabba profonda. Salm 57. Għax l-imħabba soda tiegħek hi kbira daqs ismewwiet. Daqs ismewwiet. Hija mħabba meraviljuża, straordinarja. Hija mħabba inkalkolabbli, ma tistax tkejjilha. U allura hija mħabba daqshekk ieħor sorprendenti. Mhux ta' b'xejn Ġwanni fl-epistola tiegħu jiddikjara araw li ma speċi ta' mħabba tagħna l-missier. Jew araw xi mħabba kbira tagħna il-missier. Ta' bilħaq hija mħabba sorprendenti. Hija wkoll imħabba volontarja. Jiġifieri mhix influenzata, hija spontanja, ħielsa. Jiġifieri Alla ma kellu ebda neċessità biex bil-forsi ħobna. All right? M'għandux jambina Alla, all right, però frattant iridna u jrid iħobna. Jiġifieri Alla jħobna minn rajħ. Mhux imġiel iħobna, all right, minn xejn u minn ħadd, mhux sforzat biex iħobna. Xejn fina ma attiraħ lil Alla biex iħobna jew anqallu mħabbtu lejna le, mħabbtu volontarja, spontanja u ħielsa. Alla l-missier iħobbna wkoll b'imħabba sovrana. Jiġifieri, Alla jħobb salvifikament lil min irid skont l-għoġba tajba u qaddisa tiegħu. L-aħwa Alla mhuwiex obbligat li jesprimi mħabbtu ma' kulħadd, imma ma' min jagħżelu. Din hija l-imħabba sovrana t'Alla. Alla jesprimi l-imħabba salvifika tiegħu lil min jagħżelu, lil min iridu. Hija wkoll imħabba razzjonali. Jiġifieri, mhix mibnija fuq xi sentimenti li jiġu jmorru. Alla ma jħobbokx bil-burdati. Alla kif ġieli nisemgħu fi żwiġijiet ngħiduha b'niket ma jqumx filgħodu u jgħidlek m'għadniex inħobbok ta'? M'għadniex inħobbok? Le. L-imħabba t'Alla mhix mibnija fuq sentimenti u emozzjonijiet, imma mħabba razzjonali, ġifieri imħabba imsejsa fuq għażla apposta b'intenzjoni. Okay? U allura hija mħabba grazzjuża. B'ebda mod jiġifieri meritata da parti tagħna. Efesin 2 naqraw imma Alla li jwani fil-miżerikordja minħabba l-imħabba kbira tiegħu li biha ħabna. Imqar meta konna mejtin fit-trasgressjonijiet tagħna, għamilna ħajjin flimkien mal-Kristu. Bil-grazzja intom salvati. M'għandniex li x'kien dritt għall-imħabba t'Alla. Imħabba grazzjuża. Imħabba ispjegabbli u kultant hija mħabba estrema. Kif Alla jħobb il-dawk daqshekk koroħ, daqshekk midinbin, daqshekk kedewwa tiegħu. Imma Alla jħobbna għaliex imħabbtu hija mħabba grazzjuża. Hija wkoll imħabba f'armonija mal-attributi l-oħra t'Alla, mod speċjali mal-qdusija tiegħu, pereżempju mal-erf tiegħu, f'ħolqa waħda magħhom u mhux imwarba jew maqtuwa minnhom. Għaliex l-attributi t'Alla il-koll jinfluwenzaw u jirregolaw il-xulxin. L-attributi t'Alla jispjegaw, jikkumplimentaw u jiddeskrivu lil xulxin. Ħafna jagħmlu żball u ma rridux nagħmlu aħna wkoll. Illi jenfasizzaw attribut wieħed t'Alla għaskapitu ta' ieħor. Pereżempju, jenfasizzaw l-imħabba t'Alla
għaskapitu tal-ġustizzja talla. Kemm nintaqgħu ma' nies jgħidlek isma' Alla ma ħajbet il-ħadd l-infern, Alla ma ħajkastiga l-ħadd l-infern, għaliex Alla jħobb, Alla mħabba. Xi żball kbir, Alla jħobb, imma l huwa ġust, huwa l qaddiż. Qegħdin niftehmu mela l-imħabba talla hija mħabba wkoll f'armonija mal-attributi l-oħra talla. Il-Missier Smewwieti iħobbna wkoll b'imħabba eterna, imħabba perpetwa, minn dejjem ta' dejjem Alla iħobbna. Ġeremija 31:3. Iva jgħid il-mulej. Jien inħobbok b'imħabba ta' dejjem. Mħabbet Alla bħala Alla nnifsu l-abdiet. U anqas tintemm. L-abdiet waqas tintemm. Gerardus Voss jgħid hekk. L-aħjar prova illi Alla qatt mhux se jaqaf iħobbna u illi qatt ma beda. L-imħabba ta' Alla hija mħabba eterna, perpetwa. Imħabbtu lejna wkoll hija mħabba perfetta. Ma tvarjax, la tiġkien u waqqas tikber, għaliex hija integrali fil-karattru ta' Alla. Aħna x'ngħidu Alla hu imħabba. Ma tvarjax. C.S. Lewis jgħid l-importanti hu li niftakru illi għalkemm is-sentimenti tagħna jiġu jmorru, imħabbet Alla tibqa'. Allura wkoll hija mħabba li ma tistax tfalli, li mhix se tfalli. Qatt għax hija perfetta, ma tiġkienx, ma tonqos u waqqas tista' tiżdied. L-imħabba ta' lik ukoll hija mħabba għajjura. Ed il-kelma aħna ovvjament nistgħu nifhmuha ħażin, però f'Alla m'hemmx ejra ħażina, hemm ejra tajba, fis-sens illi Alla jridek tkun kollok kemm int tiegħu. Ma jridx biċċa minn qalbek, ma jridx aqqas 3/4 minn qalbek, għatini qalbek kollha jgħidlek Alla. L-imħabba tiegħu hija mħabba wkoll għajjura. U allura ma jridx li qalbek tinsteraqlek mid-dinja, mill-pjaċiri, mill-ħela ta' ħin, le. Alla jridek kollok kemm int tiegħu. L-imħabba ta' Alla lik ukoll hija mħabba soda, stabbli u konsistenti. Rumani 8:38 naqraw. Għaliex ninsab konvint illi l-mewt, l-ħajja, l-anġli, l-ħakkiema, l-ħwejjeġ preżenti, l-ħwejjeġ li ġejjin, l-setat, l-oli, l-font u lanqas kwalinkwa ħliqa oħra miħa tkun kapaċi tifridna mill-imħabba ta' Alla li hi fi Kristu Ġesu Sidna. Imħabba soda, mħabba stabbli. U allura mħabba li jien nista' niddependi fuqha. Nista' nistrieħ fuqha bħalma nista' nieqaf fuq blata li xejn u ħadd ma jista' jċaqlaqa. Din hija t-tip ta' mħabba li Alla jħobbna biha. Din li għadna kemm semmejna u wisq aktar l-aħwa. U wisq aktar. Hija l-imħabba li Alla l-Missier iħobbna biha. U x'differenza mela mill-imħabba li forsi jiena u inti esperjenzajna mill-Missier naturali tagħna. Allura kemm għandna bżonn narfu l-għoli, l-font, il-wisa u t-tul ta' din l-imħabba ta' Alla. Kemm għandna bżonn din l-imħabba ta' Alla iddawlilna aktar l-ħajja tagħna. U ma nħallux l-esperjenzi passati tagħna joskurawha din l-imħabba. Ħanaddu għat-tieni mistoqsija. X'inhi l-bażi ta' din l-imħabba? Fuq liema bażi Alla jħobbna. Ġwanni fil-vers li qrajna jgħidilna hekk. Il-Missier innifsu jħobbkom għax ħabbejtu lili u emmintu illi jinħrix minn Alla. Hawnhekk nistgħu nifhmu ħażin. Alright, jekk ma nqogħdux attenti dal-kliem. Hawnhekk nistgħu nifhmu illi Ġesu qed jgħid illi l-fidi u l-imħabba tagħna, alright, huma l-bażi li jimmeritaw l-imħabba tal-Missier. Mhux hekk? Faċilment nifhmuha hekk. Però l-Bibja ma tallimx dan. Il-Bibja tallem xi ħaġa oħra. Il-Bibja tallem li l-ewwel nett Alla jħobb lill-Ibnu Ġesu. Alla l-Missier. Bħala dak l-oġġett oriġinali, uniku u etern tal-affezzjonijiet tiegħu. Fil-mamudija tiegħu xed dan hu l-maħbub li bih nitaxxa. L-ewwel ħaġa li l-Bibja tallem. Alla l-Missier iħobb esklusivament lill-Ibnu. Imma mbagħad it-tieni Alla jħobb b'imħabba salvivika għal dawk
il-bnedmin kollha maqudin ma' ibnu. Dawk il-bnedmin kollha li permezz tal-indiema u l-fidi iddaħlu f'ibnu Ġesu. Importanti mela l-missier iħobbok f'ibnu. All right? Efesin 1 aqraw l-ewwel kapitlu. U fost il-ħafna barkiet li nsibu li huma kollha fi Kristu, hemm ukoll il-missier iffavorina f'ibnu. All right? L-aħwa wieħed hu l-maħbub tal-Alla missier li ben eterna. Il-barkiet l-oħra kollha nirċevuhom għax aħna ninsabu aħna ddaħħalna fih. Importanti li nifhmuha u jaslunna kollha. Il-barkiet anke l-imħabba tal-Alla jaslunna unikament fl-iben u permezz tal-iben. Calvino qal dal-kliem. Huwa indisputabbli, ġifieri m'hemmx tiddiskuti dwaru. Ħadd mu maħbub minn Alla apparti minn Kristu. Apparti minn Kristu. Nifhmu din Alla jħobb lill-ibnu u lilna għax aħna fih. Tagħmel Ġesus Kristu u l-unjoni tagħna miegħu u l-bażi unika l-imħabba tal-Alla. It-tielet, bliema modi jurina mħabtu Alla. Għax Alla mhux biss jiddikjara mħabtu, ma juri jiena. Jesprimiha. Għandna l-provi quddiem għajnejna li Alla missierna ta' bil-ħaqq iħobbna. Bliema mod. L-ewwel nett Alla juri mħabtu billi jagħtina. Jagħtina ħafna affarijiet, jagħtina ħafna barkiet, imma żgur li nistgħu ngħidu li m'hemmx ħaġa aqwa u isbaħ milli tagħna lill-ibnu. Lill-ibnu Ġesu. Ġwanni 3:16 għax għallek ħabb id-dinja illi tal-uniku ben tiegħu sabiex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja eterna. Il-glorja tal-imħabba ta' Alla tiddi l-aktar fis-sagrifiċċju ta' ibnu. Xejn ma jista' jikkomunikalek l-immensità u żbuħja tal-imħabba ta' Alla aktar mill-ħaruf ta' Alla moti għal tnumitek. Għalhekk is-salib kien għadu jibqa' l-wirja stupenda tal-imħabba ta' Alla għalik. Hawn. Ħares lejn is-salib u l ħsib li jiġik Alla l-missier nifsu ta' bil-ħaq iħobbni. Sintendi tagħna wkoll l-Ispiritu Santu bħala kapparra ma ġbatu f'qlubna jatabba missier u jagħmel ix-xogħol fejn jidi tiegħu. Okay, mela l-ewwel mod li Alla jesprimi mħabbtu huwa x'jagħtina. Għax jagħtina. Ukoll il-missier jurina mħabbtu fil-li għallimna. All right, jaddinna l-erf tiegħu. Sak fejn nistgħu nifilħu aħna. Alla wkoll jiddireġina. Jigwidana fil-modija tas-sewwa, mod speċjali meta nitilfu triq ukoll jikkoreġina. All right, u anka jiddixxiplinana. Meta aħna jkollna bżonn dixxiplina. Dan huwa mod huwa espressjoni tal-imħabba tal-Alla, id-dixxiplina. Għax iħobbok Alla jiddixxiplinak meta tkun qed tiżbalja, meta tiżvija. Dan kollu jagħmlu ġifieri jgħallimna, jiddiriġina, jigwidana, jikkoreġina primarjament kif jagħmlu bil-kelma tiegħu. Meta inti tismagħha moqrija, meta inti tismagħha predikata, meta taqra waħdek, meta titlob biha, meta tistudja, meta timmedita fuqha. Alla jinqeda primarjament bil-kelma tiegħu biex jurik imħabbtu filli jikkoreġik, jigwidak, jmexxik u jiddireġik fit-triq u fil-modija tas-sewwa. Imħabbtu Alla l-missier jesprimiha wkoll lejk billi jipproteġik. Min jaf kemm Alla jipproteġina mingħajr aqqas biss nafu. Minn kull ħsara, però primarjament Alla wkoll jipproteġina mill-ħsara tar-ruħ. Alla jieħu ħsiebna. Salmu 91 vers 4 naqraw. U se jagħtik brixu u taħt ġwenħajh tista' ssib rifuġju. Il-fedeltà tiegħu se tkun lek tarka u sur. Il-protezzjoni tal-Alla. X'espressjoni ta' mħabbtu li Alla jipproteġik, jieħu ħsiebek kemm hija sabiħa. Missierna Smewwiti wkoll jurina mħabbtu billi jipprovdilna bżonnijietna. Dawk materjali, ġifieri dawk temporali, kif ukoll u iktar importanti dawk spiritwali u eterni. Ma jfissirx kif jaħsbu xi wħud illi Alla ħajsodisfa
X-xewqat kapriċċjużi kollha tagħna. Ebda missier vera bil-għaqal ma jissodisfa kull kapriċċ ta' uliedu, mhux vera jew hemm affarijiet li uliedek jitolbuk tixħat tagħtihomlhom għax taf li ħajswewlhom ta' ħsara. Kieku nagħmlu hekk x'ngħidu nirrovinawhom, we spoil them. Kull ma jridu vera nagħtuhulhom. Aħna nagħmlu hekk aħseb wara l-missier tagħna le. Jipprovdina kull ma għandna bżonn, kull ma neħtieġu u b'mod speċjali l-bżonnijiet spiritwali tagħna. Alla wkoll finalment jesprimi mħabbtu lejna ukoll billi juri sabar magħna kemm jieħu paċenzja Alla bik u bija. Tisma' pritka fuq it-talb minn għadha tibda titlob. Tibda llum għal erġa' tinsa. Terġa' tismoħra xahar oħra terġa' tibda. Jew dnub ma rridx nerġa' nagħmlu tibqa' tirrepeti u Alla juri s-sabar miegħek. Minflok ħanajtek jibgħat sajjed taw jaħarqek, jgħidlek għaż issa żejjed kollu żejjed xebbajt li dejjem l-istess ħaġa, Alla juri sabar kbir magħna. U dik hija espressjoni ta' mħabbtu bħala missier. Espressjoni tremenda. Kemm Alla juri sabar fit-tul ma' kull wieħed u waħda minna. Ukoll meta nillargaw minħabba l-bluwa u nippreferu mmorru niġru wara xi xewqat u wara xi dnub, orrajt Alla x'jagħmel? Irreġġana lura. Jara kif jagħmel irreġġana lura lejh. Ewa xi ħobbna mhux biss imma wkoll jilqana. Jilqana mill-ġdid. Għajdu li intom jekk il-parabola tal-iben il-ħali hux eżempju ta' dan, vera jew le. Anzi, kif jgħidu xi wħud nippreferu ngħidu minflok il-parabola tal-iben il-ħali, il-parabola tal-missier il-ħali, ħali f'imħabtu lejn dan l-iben skomunikat. Għax dan ma jmissux kif norraġunaw b'moħħna l dak wara li berbaqlu ġidu. Le, ma l-missier ħali f'imħabtu, jerġa' jilqgħu, jġibu lura biex jidlu l-libsa jtħiġ ċurket jagħmlu festin. Allura Alla mhux biss irreġġana lura imma jilqana meta aħna nidimbu kontra tiegħu. L-aħwa dawn huma wħud mill-modi li l-missier jurina mħabbtu. Hemm ħafna aktar u wis biex nelenkawhom fil-ftit ħin li għandna. Żommuhom quddiem għajnejkom dawn. Li ma tmorrux jiġi xi mument li tiddubitaw li Alla jmissier iħobbkom. Fakkru lilkom infuskom il-modi kif Alla jesprimi mħabbtu lejkom. U ħalluhom, ħalluhom jikkonvinċukom ta' bil-ħaq li Alla l-missier jħobbkom. Għanaddu għarraba u l-aħħar mistoqsija. X'konklużjonijiet mela jmissna naslu għalihom minn dal-fatt, li Alla missierna jħobbna. Ġifieri, x'effetti imissa jkollha l-imħabba ta' Alla fil-ħajja tagħna, fil-prattika, fil-ħajja li ngħixu ġurnata b'ġurnata. L-ewwel nett, din l-imħabba tant stupenda ta' Alla imissa taġġibna. Imissa timmeraviljana, imissa kif ngħidu tikkaptivana, teċċitana, kif taħseb fuqha imissna neċitaw ruħna. Il-marelli, fimt? Alla l-missier iħobbni. Alla l-missier nifsu jħobbni b'tal modi kollha. Imissa ta' bil-ħaq l-imħabba ta' Alla teċċitana. U mhux biss, imissna, almenu żgur li imissna nilqawha fil-ħajja tagħna, ma nieħduha qatt for granted. Tinsija. Imma jmissna nozzuha. Psalm 36 vers 7. Kemm hi prezzjuża l-imħabba soda tiegħek o Alla. Ma nieħduha qatt for granted, l-imħabba Alla hija prezzjuża, għoża, bħalma toss kwalinkwa ħaġa oħra prezzjuża. Allura wkoll imissna ngawduha. Imissna ħanajtek nitennew biha, nifirħu biha b'mod speċjali f'dawk il-mumenti li nħossuna dawn. Jew konna xi problema, tenna meta tiftakar li Alla jħobbok. Talab Mose f'Psalm 90. Araw kif immeraviljat. Issodisfana filgħodu bl-imħabba soda tiegħek. Issodisfani. Qed jiġdu mit-telf ħaġa, issodisfani. Ħangawdi mħabbtek, ħanitenna biha. Ukoll imissna nagħmlu sforz biex nikbru fl-imħabba ta' Alla u ma nikkuntentawx bil-ftit li forsi esperjenzajna.
Forsi tajt jien isma' naf ta' esperjenzajt l-imħabba tal-Alla, tikkuntentax bil-ftit. Aħdem irsisti biex tesperjenza aktar l-imħabba tal-Alla għaliex nistgħu nqabluha ma' ħafna affarijiet, imma wkoll imqabbla ma' baħar. Hawn min jersaq fuq ix-xatt u jinżel sa hawnhekk biss sa l-aqsa tiegħu joqgħod jippassiġġa u jxarrab naqra saqajh u jifriska naqra ruħu. Però hawn min imbagħad jersaq aktar forsi sa fejn jilħaqlu jibqa' sa hawnhekk sa fejn jilħaqlu jgawdi, però mbagħad hawn min joħroġ fil-fond u jgħum u jinżel fil-qiegħ u jgawdi mill-baħar u minn dak kollu li joffrilu. Hekk l-imħabba tal-Alla. Tikkuntentax li toqgħod fil-baxx u tċafċaf naqra ilma kultant. Aħjar mix-xejn, aħjar milli qiegħed fix-xemx tinqela, imma le oħroġ, fejn jilħaqlek u mbagħad fejn ma jilħaqlekx. Għax l-imħabba tal-Alla hija infinita. Allura importanti li nagħmlu sforz biex l-imħabba tal-Alla nikbru fiha. Ukoll imħabba tal-Alla imissa. Iġġelna nirrispondu b'imħabba reċiprokata. Mhux hekk inħobbuh lura. Jekk Alla ħabbek imissek tħobbu lura. U dejjem tħobbu kif għadna aktar milli tħobbu. Tajġu hija jrid inħobbu l-Alla tajjeb. Ħobbu aktar l-Alla. Ħobbu aktar l-Alla. Taw dan nafu kif nagħmluhu, mhux il-lok li noqogħdu nitkellmu. L-Alla turih imħabbtek u tħobbu billi tobdih, billi sservih, billi xxandru. Okay? Mela allura jekk verament konvinta li Alla jħobbok, ħobbu b'imħabba reċiprokata, ħobbu lura. Rispons ieħor xieraq għall-imħabba tal-Alla tafu x'inhu? Li nimitawh u nħobbu lill-oħrajn. Efesin 5 vers 1 naqraw. Mela kunu imitaturi tal-Alla bħal tfal maħbubin u imxu fl-imħabba. Kemm importanti din. Jekk inti tgawdi din l-imħabba tal-Alla. Qed tesperjenza minn jum għal jum, konvint li Alla jħobbok, imitah u ħobb l-oħrajn. U meta ngħid l-oħrajn, mhux pick and choose, mhux il-dik gustuża u dak gustuż, għandek grazzja miegħu, ħobb l-oħrajn, il-kulħadd ħobb. Alright, saħansitra kif jallimna Ġesu il-ledewwa tiegħek. Għaliex Alla wara kollox hekk ħabb lilna meta aħna konna dewwa tiegħu Alla ħabna. L-imħabba tal-missier ukoll din importanti, imissa tbiddel alright il-mod li nħarsu lejn it-talb u lejn kif nitolbu. Mattew 7 Ġesu jgħidilna mela jekk intom avolja intom ħżiena tafu kif tagħtu rigali tajbin lit-tfal tagħkom, kemm iżjed missierkom li hu fis-smewiet se jagħti ħwejjeġ tajba il dawk li jissupplikawh. Mela, l-imħabba tal-missier imissa tqanqalna l-ewwel nett biex nersqu aktar ta' spiss lejh. Jekk il-missier iħobbna fl-ħajlqani mela imissni nersaq ta' spiss iktar lejh f'ħin ta' talb. Imissni nitolbu pereżempju b'aktar fiduċja. Nersaq lejh b'aktar fiduċja għax naf illi lest li jilqani. Huwa missier. Ħajlqani jien kif jien mhux ħajbatni lem. Huwa missier li jħobbni nersaq lejh għax naf li hu preparat biex jgħinni, biex jagħtini grazzja, biex jurini ħniena, biex isaħħaħni, biex jitini l-faraġ jekk għandi bżonn il-faraġ. Naf da kollu għax huwa missieri. Mela allura jmissni aktar nitqanqal biex nersaq lejh fit-talb u nitolbu b'fiduċja għax naf li jħobbni. U ħanajduha wkoll. La l-missier innifsu jħobbni, alright, m'għandix bżonn noqgħod immur għand xi ħadd ieħor. M'għandix bżonn noqgħod immur għand il-qassis, għand Marija biex forsi huma jmorru għand Ġesu, mbagħad Ġesu forsi jmur għand il-missier u forsi jikkonvinċih biex jisma' talbi. Le. Il-missier innifsu jħobbni. Mela m'għandix għalfejn. Nista' mmur għandu. Dritt għandu. U naf li ħajlqani. Tajjeb m'għandniex bżonn medjaturi oħrajn, bnedmin oħrajn bħalna. Imma mmorru għand il-missier. Ngħidu żewġ affarijiet oħrajn, imħabtu żgur jekk qed nirċivuha u nesperjenzawha jmissa tqanqal fina qima. Sens ta' gratitudni. U allura l-imħabtu jmissa tqanqalna biex nagħnu nkantaw dwarha kemm hu sabiħda. Kanta dwar l-imħabba tal-Alla, mhux biss meta tkun hawn.
Għanja ġdida li tiġik, orrajt, f'kull żmien x'in inti tiftakar li Alla jħobbok. Kemm naraw awturi jiktbu vera kanzunetti ta' mħabba. Ta' mħabba li l-mara tagħhom jew tfajla jew vera r-raġel u dik l-imħabba tqanqalhom biex jiktbu xi kanzunetta fuq l-imħabba. Aħna għandna l-ikbar mħabbej. Għax naħsbu fuq u nesperjenzaw kemm imissna nkantaw għanijiet. U finalment, jekk verament esperjenza għandha l-imħabba ta' Alla jmissna wkoll inxandruha. U narfuha f'fomna lil dawk li qatt ma esperjenzaw. Nafu aħna nintaqgħu ma' ħafna nies fuq ix-xogħol tagħna ma esperjenzaw ebda mħabba, forsi mill-ġenituri tagħhom tfal, ma qas jafu x'inhi l-kelma mħabba. Ejja nxandru l-imħabba ta' Alla. B'sensittività għal dan nies li huma tant bilaġġ u bil-ġuħ għal xi mħabba u nofrulhom l-isbaħ imħabba, l-aqwa mħabba li nistgħu nofrulhom l-imħabba tal-missier li ċertament irid iħobbu lilhom ukoll bħalma ħabb lilna. Il-missier innifsu iħobbkom. Charles Spurgeon għal dal-kliem. Din is-sentenza ċkejkna aktarx milli jitema li pritkar, kif għadni kemm għamilt jiena, jitema għal meditazzjoni. Dis-sentenza jitema għal meditazzjoni. Għandek bżonn tissakkar waħdek fil-kamra tas-sodda, tpoġġi bil-qiegħda u ddoq dil-qampina għal darba 2, 3, 4. Il-missier innifsu iħobbni. Il-missier innifsu iħobbni. Il-missier innifsu iħobbni. Iva, ikompli Spurgeon, iħobbok, iħobb lili kif jista' jkun, Iva iħobb lilek. U Ġesu jaf li l-missier iħobbok u għalhekk qallek. Mela għamilha kull filgħodu wara l-ofsinhar meta jkollok ftit ċans għajt li lek innifsek għandi bżonn indoq il-qampina ħelwa f'udnejja. Il-missier innifsu iħobbni. L-aħwa jiena jiddispjaċini u nħoss għal dawk fostna li forsi minħabba s-sitwazzjoni domestika tal-ħajja tagħhom li trabbew fiha, li forsi qed jitrabbu fiha, meta jisemgħu li Alla huwa missier li jħobbhom, isibuha diffiċli. Diffiċli biex jirrelataw esperjenzjalment ma' din realtà b'mod pożittiv. Isibuha diffiċli, però jien inkoraġikom kienet x'kienet, jew x'inhi l-esperjenza li għandkom tal-missier naturali tagħkom, kunu inkoraġġuti b'din realtà li l-missier tas-sema, l-aqwa missier, il-missier perfett, iħobbkom. U toskurawx dik l-imħabba bl-esperjenza passata jew preżenti tal-missier naturali tagħkom. Illum smajt pritka fuq l-imħabba tal-missier, l-imħabba li l-missier għandu għalik. Pritka waħda. Fil-fatt, lanqas f'pritka ma jkunu biżżejjed biex nesawrixxu din it-tema sublimi l-aħwa. Alright, mela allura aktar importanti hu li tirċievi mħabbtu. Tajjeb li tifhimha u taħseb u tirrifletti, imma aktar importanti li tirċieviha inti. Tesperjenza, timla l-qalb tiegħek biha, tħallija tinfluwenzalek il-ħajja tiegħek aktar milli tifhimha kompletament, aktar milli forsi ma jkollokx xi kultant xi dubju, irċievi l-imħabba tal-Alla. Ħalli inti bħal Kristjani li naqraw fl-ewwel Ġwanni 4 fejn naqraw u aħna rafna u hemm minna l-imħabba li Alla għandu għalina. Jekk għadek qatt mesperjenzajt din l-imħabba tal-Alla b'mod personali u għadek dubjuż forsi dwarha, itolbu l-Alla. Itolbu talba li nsibu f'Salm 85. It-talba sempliċi. Urini l-imħabba soda tiegħek wasit. Qatt ma esperjenzajt imħabtu, itolbu. Urini l-imħabba soda tiegħek wasit. Ħafna esperjenzawa għaliex mhux intu ukoll. Għaliex mhux intu ukoll. Ċertament, talba bħal din sinċira mill-qalb Alla jismagħha u intu ukoll tesperjenza imħabtu. Mela l-aħwa jarroddu ħajru nirringrazzjaw lill-missierna tas-sema ta' mħabtu lejna. Ejja nħobbuh lura, nħobbuh aktar milli forsi qegħdin
inħobbuh illum, nersqu leħ u nixxierku miegħu ta' kuljum fit-talb, naqsmu mħabtu ma' dawk li nintaqgħu magħhom u nxandruh mingħajr biża' u ma' dawk li huma neqsin mill-imħabba li il-missier innifsu ta' bilħaq iħobbok, ta' bilħaq iħobbok, ta' bilħaq iħobbok, ta' bilħaq il-missier innifsu iħobbok. Amen. Nitolbu.